Il-Ministru Konrad Mizzi se jagħlaq il-kumpanija Hernville reġistrata fil-Panama wara li jintemm l-eżerċizzju ta' awditjar mill-Kummissarju tat-Taxxi Interni rikjest minn Mizzi stess. F'istqarrija l-Ministru ċara li se jagħmel dan bi trasparenza assoluta u bilan li jevita spekulazzjoni bla bażi. Dan tħabbar f'istqarrija mill-Ministeru għall-Enerġija u s-Saħħa fejn intqal il-Ministru Mizzi dejjem aġixxa b'mod korrett hekk kif iddikjara l-kumpanija fil-Panama u Trust fi New Zealand u kien miftuħ għall-iskrutinju tat-taxxi interni. L-istqarrija żżid li sal-lum it-Trust fi New Zealand hija s-sit tal-isma kollha ta' Hernville u li din m'għandha l-ebda kont bankarju marbut magħha. Dan fil-waqt li l-kumpanija Hernville m'għamlet l-ebda negozju m'għandha l-ebda assi jew kontijiet bankarji. Fġieħi trasparenza d-dokumenti marbuta mal-kumpanija u it-trust u li jikkonfermaw dan kollu ingħataw lil mezzi tax-xandir. Iżda aktar minn hekk l-istqarrija tfakkar li l-Ministru Konrad Mizzi talab lill-Kummissarju tat-Taxxi Interni biex jinvestigah f'pass bla preċedent fl-istorja politika Maltija. L-istqarrija temmet tgħid li Konrad Mizzi jinsab kommess li jkompli jaħdem b'ħiltu kollha biex jimplementa l-pjan tal-Gvern, pjan li se jkompli jtejjeb b'ħajjet il-familji Maltin u Għawċin.